għamilna kas li ħosru huwa kas b'saħħtu ħafna biex partikolarment il-rappresentant tagħna fuq il-bord tal-MEPA, Planning Authority, għamela ċara li fin-nuqqas li kien hemm il-rappresentant tal-ERA, tal-Aġenzija tal-Ambjent, talab biex il-vot jiġi pospost għal data oħra meta mbagħad ikun hemm rappreżentant ta' l-Aġenzija. Sfortunatament ma dimma l-proposta ma ntlaqatx u allura teħdet id-deċiżjoni. Id-deċiżjoni kienet vot verament close, ġifieri 7-6, u allura aħna nħossu li dak il-każ li għamilna għandu ma jiġix abbandonat imma għandna nieħdu l-miżuri kollha possibbli biex isir l-appell fi żmien xieraq, eċċetera. Il-sentiment ta' residenti Slimiżi partikolarment dawk li se jkunu effettwati minn dal-iżvilupp huwa li aħna nappellaw għal id-deċiżjoni u allura qegħdin nimxu f'dik ir-rotta. Fil-preżent qegħdin f'konsultazzjoni mal-konsulenti legali tagħna li huma speċjalizzati f'materji ta' planning, eċċetera, u qegħdin nistennew minn għandhom rapport ta' kif għandha ikun preparat il-protest l-appell tagħna.